Waslu pajjiżna għat oġġetti imprezzabbli li għandhom rabta mal assedju l-kbir u li se jkunu eżabiti f'wirja mill-isbaħ li se tiftaħ il-ġimgħa. Meta żorna l-Palazz tal-President il-lok fejn se ssir il-wirja, stajna ninnotaw il-kuraturi jorganizzaw dawn l-oġġetti b'imħabba kbira. Il-kuratur li Mgawċi spjega kif dan huwa xhieda tal-valur storiku tal-oġġetti li għandhom taħt idejhom. Dorna l-Ewropa kollha biex nippruvaw nsibu affarijiet li veru għandhom x'jaqsmu mal-assedju l-kbir. Fosthom ġibna is-salib ta' 8 ponot li kien iġġor fuq sidru il-Gran Mastru Lavallette waqt l-assedju l-kbir. Is-salib ta' Lavallette ġie mir-Russja, ġibna wkoll is-salib li uża lil Adam dak il-Gran Mastru li ġab l-ordni hawn Malta. Ġibna wkoll affarijiet mill-Ingilterra fejn ġibna oġġetti l-ewwel darba laqgħet ħarġu mill-Ingilterra biex ġew Malta. Fost diversi affarijiet oħra eżabiti f'din il-wirja hemm bust uniku li kien mogħti lil Lavallette minn xi renjat fl-Ewropa. Oġġett prezzjuż ieħor huwa s-salib ta' 8 ponot li tal-Papa lil Gran Mastru Lavallette wara r-rebħa tal-assedju l-kbir. Jispikka wkoll kanun tal-bronż li juri x'riċerka saret biex ittellet din il-wirja. Skont records li ħallew il-kavallieri, ir-riżulta li fuqu kellu dettalji bħal Madonna u xjaten. Iżda dan ma jinarafx biss minn hekk. Fl-aħħar darba li kien sparat dan il-kanun kellu l-balla mwaħla ġol bokka. Heritage Malta stqarru li dan id-dettall li provdew il-Maltin affaxxina ferm lil barranin waqt it-tfittxija għal dan il-kanun. David Zara minn Heritage Malta stqar kif fix-xhur li ġejjin il-poplu se jkollu ċans jgħaddi minn esperjenza unika. Ovvjament biex inti ġib bost oġġetti minn barra minn Malta jirrikjedi ħafna xhur ta' preparazzjoni, xhur li jinvolvi negozjar ma' dawn l-institutions dawn l-mużewiet sabiex jiselfuk l-oġġett, u mbagħad ovvjament hemm proċess burokratiku ta' kontratti, insurances, loġistika sakemm inti jirnexxielek iġġib l-oġġett minn dak il-mużew. Hekk se jkollna esperjenza immersiva ta' screen ta' madwar 40 metru b'5 metru u li inti ħadħossok fin-nofs tal-azzjoni. U barra minn hekk imbagħad hemm xi sorpriżi fejn il-viżitatur verament se jidħol fil-fond tal-istorja akkumpanjat mill-oġġetti oriġinali se jkun hemm ukoll armati fil-kamra nnifisha.